Id-dwana qed tħejja l-possibilità li bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea ma jintlaħaqx ftehim wara li fl-aħħar ta' din is-sena jintemm il-perjodu transitorju. Id-direttur għall-affarijiet barranin ta' dwana Ian Muscat spjega kif il-preparamenti ma bdewx issa, iżda ilhom għaddejjin. Aħna bħala Dipartiment ta' Dwana għandna dal-aħħar 3 snin nippreparaw għall-eventwalità ta' Brexit bla ftehim. Issa l-ġurnata tal-lum ftehim per se bejn l-Unjoni Ewropea u l-Ingilterra għad m'hemmx, allura għadna fuq l-istess linja li dak li għad irid jiġi importat jew esportat lejn l-Ingilterra jew importat mill-Ingilterra wara l-ewwel ta' Jannar 2021 irid jgħaddi l-formalitajiet kollha ta' dwana. Muscat spjega ma' One News kif id-dwana ħadet dawn l-inizjattivi marbuta ma' Brexit għal benefiċċju tal-20 ta' negozji li jimpurtaw u jesportaw minn Malta. Għal dawn in-negozji id-dwana ħejjet programm ta' taħriġ biex ikunu informati kif għandhom joperaw meta jimpurtaw jew jesportaw minn u lejn ir-Renju Unit. In-negozji jinkludu kemm dawk li jaħdmu mar-Renju Unit kif ukoll dawk li qatt ma ħadmu ma' pajjiżi terzi. Muscat temm billi appella lin-negozji li se jiġu affettwati direttament minn Brexit biex jaġġornaw ruhom billi jagħmlu użu mis-sit ta' dwana u jikkuntattjaw lid-dipartiment jekk ikollhom aktar mistoqsijiet.